Fil-ġimgħa li Elisa Maria Zara spiċċat mejta taħt l-irdum ta' Haddingli, l-istudenti ta' Erin Tanti kellhom lezzjoni ta' drama li fiha ntalbu jibdlu isimhom. Anke l-allim Tanti bidel ismu u għażel Cliff Dingley. Dan ir-riżulta meta fil-qorti daħlet fit-tieni jum tagħha l-kumpilazzjoni brabta ma' dan il-każ fejn Tanti qiegħed ikun akkużat bil-qtil ta' Lisa Maria Zara. Fix-xhieda tiegħu l-ispettur Kit Arnaud qal li Tanti kien ta' ktieb żgħir bħala rigal lill-vittma. Ktieb oxra sewda u mimli poeżiji miktuba minn Erin Tanti stess u li jitkellmu dwar temi ta' suwiċidju. L-ispettur Arnaud qal li kien staqsa lill-akkużat dwaru iżda ma kienx taħt tweġiba. L-ispettur Arnaud reġansista li d-diskors b'ċerti suġġerimenti ta' mewt beda minn Erin Tanti. Qal li matul il-5 sigħat ta' diskussjoni bl-SMS Erin kienet jgħid lil Lisa x'għandha tagħmel u x'ma tagħmilx. L-ispettur Arnaud ċed li Erin Tanti kien staqsa lil Lisa Maria jekk ħalitx nota u wara li qalt iva u qalilha biex toqgħod attenta ħalli ma jsibuhiex qabel nagħmlu dak li għandna nagħmlu. Xedet ukoll l-ispettur Silvana Briffa li qalet kif Erin Tanti kienet konxja ta' relazzjoni ta' bina mal-istudenta u magħha kien iddiskrivija bħala trabil. Intant ir-riżulta wkoll li Zara kienet għaddejja minn mumenti diffiċli tant li kienet qatet ukoll il-polz. Fil-kamra kien hemm softoj biex fafar ġo fih u f'kamrita nstabet ukoll il-kannabis. Sa dan it-tant pulizija ieħor xehed kif Tanti qal li anke hu kien qabeż mill-irdum ta' Haddingli fl-4 ta' filgħodu ta' 19 ta' Marzu. Żied li dam 12 siegħa biex jitla' minn fejn kien għal post fejn eventwalment instab. Dan hekk kif is-suġġent Conrad De Battista ta' rendi kont tas-seħħ f'jum is-salvataġġ.